It-trejqa li saret biex jidħlu inġenji neċessarji għar-restwar tas-swar tal-imdina ma tirrispettax il-karatteristiċi idroloġiċi tar-raba li jinsabu fl-inħawi magħrufa ta' Boqana. L-Għaqda Within Artna qed tgħid li din ir-rampa se żżid il-veloċità li bih jinżel l-ilma tax-xita u jiżbroffa lejn ir-raba u ċ-ċimiterju Biswit minflok li jkompli jieħu r-rotta solita tiegħu lejn Witilqleja. Il-żurżieqa saret ramp żurżieqa l-ilma tax-xita dan minflok ħajnżel fl-akwivers tagħna u jiżdied mal-ilma tal-pjan se jiżloq u jintilef. Within Artna qalet li l-MEPA u l-awtoritajiet konċernati ma konsidrawx metodi sostenibbli u alternattivi oħra li ntużaw fir-rehabilitazzjoni ta' Witilqleja. Dan l-isfreġġu li seta' ġie evitat li ser jikkawża problemi lil bdiewa li ġuħ tar-raba u l-ilma seta' ġie evitat billi kieku ntużat teknoloġija bħalma kienet intużat f'Witilqleja bejn l-1996 u l-1998. L-esperti kienu ddeskrivew il-pjan ta' riabilitazzjoni ta' Witilqleja bħala l-iktar wieħed sostenibbli u utli fl-aħħar 25 sena. Dan in-nuqqas ta' taħt l-imdina irrepeta ruħu fir-rikostruzzjoni tal-bypass tal-imtarfa minħabba li l-qoħwa tal-konkos mhux qed iħalli l-ma jinżel għall-għelieq tal-ġenb b'dannu li qed jagħmel għal biex din it-triq. Within Artna ħeġġet li kull żvilupp għandu jadotta sistemi sostenibbli li permezz tagħhom ix-xogħlijiet iħallu l-inqas impatt fuq l-ambjent rurali.